Il-korp tal-pulizija huwa overworked u overstretched. Għandna korp tal-pulizija demotivat u Ministru tal-Internu s-Sigurtà illi qed jiggarantixxi biss l-insigurtà. Hekk sostna d-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio meta f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija indirizzata flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina insista illi ma kienx hemm għalfejn li l-Gvern jaħtar inkjesta biex naslu għal konklużjoni li l-Pulizija m'għandhomx biżżejjed riżorsi. L-inkjesta maħtura brabta mal-qtil ta' Bernice Cassar u riet illi l-mara nqatlet għaliex l-istat falla. Bid-Deputat Joe Giglio jgħid illi l-korp tal-Pulizija ma jinsabx f'sitwazzjoni feliċi tantu hekk illi fl-aħħar ġimgħat ma sar assolutament xejn brabta mal-każ serju ta' Stewart Vitals fil-waqt li staqsa fejn jinsab il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Segwenza ta' nuqqasijiet ta' riżorsi għaw nuqqas qawwi ta' infurzar u kważi isa diħla l-attitudni perikoluża f'dan il-pajjiż illi qisu anything goes għaliex tagħmel x'tagħmel ma jifri xejn. Dan huwa perikolus u perikolus ħafna. Joe Giglio temm jgħid li l-Ministru Byron Camilleri mhux up to standard għar-responsabilità li għandu. Ma fil-waqt li d-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina min-naħa tiegħu sostna li brabta mad-dil tal-isptarijiet, l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg kellha l-obbligu illi tara hija stess jekk l-obbligazzjonijiet min-naħa ta' Stewart kienu qed jitwettqu jew le. U l-Qort infisha sostniet li l-Avukat Ġenerali kellu l-obbligu li jagħmel it-tip ta' kawża illi fetaħ id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Madankollu l-Avukat Ġenerali naqset minn tali obbligi u għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista qed jistenna illi Victoria Buttigieg iġġor ir-responsabilità mistennija minnha. U l-qorti osservat illi l-Avukat Ġenerali naqset mill-obbligi tagħha milli twetta dawn iż-żewġ affarijiet. U allura il-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali hi illi titiġġor ir-responsabilità għal dan nuqqas gravi tagħha u titterfa' r-responsabilità u l-Partit Nazzjonalista qed ngħidu l-Avukat Victoria Buttigieg, l-Avukat Ġenerali, għandha tirriżenja mill-kariga tagħha għaliex naqset mid-doveri tagħha. U insista illi każ wara ieħor juri biċ-ċar illi hemm nuqqas gravi ta' aġir fir-responsabilitajiet tal-Avukat Ġenerali quddiem reati serji ħafna.